Il-Partit Laburista ppubblika korrispondenza li saret bejn uffiċjali mill-Ministeru tas-Saħħa, il-Management ta' Mater Dei u l-uffiċjali tal-UHM dwar id-deċiżjoni tal-Gvern li jibdel ir-Rehabilitation Block fl-Isptar Mater Dei fi swali biex jitpoġġew il-pazjenti fihom. Il-korrispondenza turi kif fit-2 ta' Mejju f'nofsinhar neqsin kwart il-UHM infurmat lill-awtoritajiet tas-saħħa li kienet infurmata li r-Rehabilitation Block fl-Isptar Mater Dei kien se jitmexxa f'post differenti. Il-UHM qalet li dan il-pass qed isir mingħajr konsultazzjoni fit-Task Force li twaqqaf għal diskussjonijiet simili. Fl-istess jum fis-7:19 minuta ta' flaxija wieġeb il-management tal-Mater Dei fejn ikkonferma li l-blokka ta' riabilitazzjoni ġiet identifikata bħala żona li tinbidel fis-swali. Dakinhar stess fid-9:09 minuti ta' flaxija, il-UHM ħabbret li rreġistrat il-wima industrijali u li għax ma ġietx ikkonsultata kienet se tirtira mit-Task Force. Fis-stqarrija l-kelliem ewlenija Laburista Mary Louise Colejro Preka qalet li d-dokumenti jgidbu dak li qed jgħid il-Ministeru tas-Saħħa li qal li ma ħax din id-deċiżjoni. Li ma deċiżjoni ġiet irtirata ftit tal-ħin qabel konferenza tal-aħbarijiet li indirizzat Mary Louise Colejro Preka il-ħamis li għadda dwar dan is-suġġett. Il-Gvern flok jammetti l-iżbalji jipprova ikompli jawweġ il-fatti iżda qar minn hekk jipprova jwaħħal fl-Oppożizzjoni Laburista. Laqqas jifhem ir-rwol ta' x'inhija oppożizzjoni fis-Stat Demokratiku. L-Oppożizzjoni qiegħda tagħmel dmira għaliex qiegħda twassal il-diffikultajiet li għandhom in-nies fis-settur u l-pazjenti Maltin u Għawċin.